Ix-xahar ta' Novembru ġab miegħu aktar xita mill-ewwel xahrejn nixfa tal-ħarifa, iżda xorta waħda ma rnexxilux jilħaq il-kwota sax-xahar u għalkemm ix-xita li niżlet kienet biżżejjed biex tħaddar il-widien. Il-kwantità totali kienet 82.8 millimetri li huwa 6.2 millimetru inqas mill-medja. Għalkemm l-ewwel ġimgħat ta' Novembru kienu aktar imxarba, t-tieni parti tax-xahar kienet ħafna aktar nixfa. Matul dan ix-xahar ġew irreġistrati wkoll żewġ maltempati bis-sajjetti, numru li normalment ikun ogħla għal dan iż-żmien tas-sena. It-temperaturi kienu relattivament sħan matul l-ewwel ġimgħat tax-xahar qabel ma niżlu viċin in-norma lejn l-aħħar ta' Novembru. L-ogħla temperatura reġistrata kienet 25 grad waqt li l-inqas temperatura laħqet l-10 gradi Celsius. Għalkemm dawn it-temperaturi jistgħu jidhru sħan għall-ħarifa huma baqgħu ferm il-bogħod mir-rekord storiċi li kien irreġistra Novembru matul is-snin. Il-baħar ukoll baqa' relattivament sħun għal dan iż-żmien tas-sena u ħafna mill-jiem ta' Novembru kienu mdawlin b'aktar sigħat ta' xemx mis-soltu. Fil-waqt li kien hemm xi ġranet imsaħbin, l-ewwel ġimgħa tax-xahar kienet waħda mill-aktar xemxija. Fuq kollox it-temp ta' Novembru juri kemm it-tibdil fil-klima qed iħalli l-effett tiegħu fuq l-istaġuni lokali b'kundizzjonijiet aktar estremi li qed isiru dejjem aktar komuni.